Is-27 immigrant li jinsabu abbord il-bastiment ATM Maersk huma responsabilità tal-Gvern Daniż u mhux ta' Malta, kif dan il-bastiment apparti li salva lil dawn l-immigranti fiż-żona ta' salvataġġ Tuneżina itajjar il-bandiera Daniża. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela f'intervista mad-dekan tal-Fakultà Tisħiħ tas-Soċjetà fl-Università ta' Malta, il-Professur Emdru Azzopardi, fejn tonskiet għalli dawn l-immigranti m'għandhomx dritt li jidħlu f'pajjiżna. Għandhom id-dritt dak is-27 ruħ li jidħlu f'Malta, ir-risposta hija le. Il-Prim Ministru qal li Malta dejjem għamlet aktar milli felħed biex tindirizza l-kriżi tal-immigrazzjoni iżdissa l-ħidma sfiqa minn Gvern Laburista fosthom dik ta' relokazzjoni qed ħalli riżultati pożittivi fosthom in-nuqqas ta' wasliet ta' dajes mill-Libja. Dis-sena għamilna ħafna, Andrew. Dis-sena għamilna ħafna. Naqbdu l-istatistika ta' wissu. L-ar xahar jew wieħed mill-ar xhur għall-immigrazzjoni. Kumparat mas-sena li għaddiet kien hemm ħarġu iktar dajes mill-Libja. And yet f'Malta daħlu biss terz ta' dak li daħal is-sena li għaddiet. Roberta Bela għalli jifhem li l-Maltin tal-Marsa, tal-Ħamrun u ta' partijiet oħra ta' Malta u saħaq li l-ewwel interess tiegħu huwa li jippreserva d-drittijiet tal-Maltin u l-Awċin. Dwar l-effetti tal-pandemija fuq l-ekonomija ta' pajjiżna, il-Prim Ministru għal kif il-miżuri kruċjali u f'waqthom li ħadan il-Gvern qed iħallu il-frott kif Malta qed tara rekord ta' tnaqqis fil-persuni bla xogħol. L-andament ekonomiku f'pajjiżna aħjar minn ta' pajjiżi oħrajn fiż-żona euro. L-ekonomija Maltija, il-kruċjali, il-pedament ta' kollox, il-pedament għal saħħa aħjar, għal futur aħjar, għal familji tagħna. Se tingħata spinta qawwija bil-miżuri li għamilna li jollew il-ġid nazzjonali b-3%. B-3% l-ġid nazzjonali. Dawn il-miżuri naqsu l-impatt ekonomiku tal-Covid madwar terz, mhix ċajta. Il-Prim Ministru semma wkoll it-tbassir tal-Bank Ċentrali li juri kif l-ekonomija Maltija s-sena d-dieħla se tkun qed tikber biex tpatti għall-impatt negattiv li soffrit din is-sena. L-ispiża u n-nefqa li ġeneraw il-vouchers, miżura ewlenija fl-aħħar pakket finanzjarju li nedejna dwar il-COVID-19 kienet daqs dik li ġeneraw 40,000 turist f'Awwissu tas-sena li għaddiet. Pajjiżi oħrajn bil-qatt tiela, aħna bil-qatt nieżel għas-sitt ġimgħa konsekuttiva irnexxielna nerġgħu nirreġistraw tnaqqis fil-qatt tagħna f'mument ta' pandemija.